It-tabib u ex-deputat Josie Muscat resa l-qorti mixli li f'Novembru tas-sena li għaddiet kien wara proċess ta' IVF illegali li wassal biex Erin Tanti u s-sieħba tiegħu Marisa Gallo tinqabad ilha jkollha tarbija. It-tabib Muscat, Tanti u s-sieħba tiegħu tresqu l-qorti tnejn filgħodu f'awla mimlija bin-nies quddiem il-Maġistrat Leonard Caruana. Tanti ġie mixli wkoll li wettaq fertilizzazzjoni meta kien priġunieru dan għamlu mingħajr il-permessi meħtieġa. It-tabib Muscat ta' 82 sena kien akkużat li assista l dan il-proċess li offra post mhux liċenzjat għal prokreazzjoni u tal-li naqas milli jżomm reġistru ta' kull prokreazzjoni assistita li wettaq. It-tlet akkużati ma mmettewx l-akkużi kontrihom. Erin Tanti bħalissa qed jiskonta sentenza ta' 20 sena ħabs brabta mal-mewt ta' Lisa Marizara. Fl-2019 Tanti ammetta li kien qatel lil Zara bint il-lukandier Tony Zara li kienu kol preżenti fl-awla. F'Mejju li għadda l-Pulizija arrestaw lil Tanti u li sieħba tiegħu ta' 41 sena wara li bdew jissuspettaw li wettqu dan il-proċess tal-IVF biksur tal-liġi. L-investigazzjonijiet preliminari kienu jindikaw li uffiċjal mediku ħareġ l-sperma ta' Tanti b'mod illegali mill-ħabs u wassala sal-klinika ta' Josie Muscat. Fi protest ġudizzjarju Erin Tanti kien sostna li nkiser id-dritt tiegħu li jkollu familja u li kellu il-permess biex imexxi din il-proċedura. Fix-xhieda tiegħu l-Ispettur Lajden Zammit spjega li fil-5 ta' Mejju l-awtoritajiet tal-ħabs informaw lill-Pulizija li Tanti seta' kien qed jabbuża minn proċeduri mediċi. Qal li l-awtoritajiet tal-ħabs għaddew lill-Pulizija numru ta' telefonati li saru mill-ħabs u li matulhom issemmiet il-proċedura ta' inseminazzjoni jew aħjar tal-IVF. Kompla jgħid li kien hemm ma' 80 telefonata fihom jissemmew ukoll żewġ persuni, Dr. Christopher Cremona u Maria Dolores Spiteri li skont it-telefonati kienu huma li qed imexxu l-proċess biex isir il-proċedura. Dr. Cremona kien it-tabib tal-ħabs u Spiterija infermiera u kontrihom ittieħdu passi dixxiplinarji imma mhux kriminali. L-Ispettur kompla jgħid li Josie Muscat kien informa lit-tabib tal-ħabs kif għandu jmexxi l-proċess tiegħu b'mod tajjeb qabel ma mbagħad il-kampjun tal-isperma ta' Tanti tasal fil-klinika ta' Muscat. Dr. Muscat kien arrestat fit-19 ta' Mejju u spjega li ma jistax jagħti dettalji ta' min huma l-klijenti tiegħu għax marbut bis-sigriet professjonali. Dakinhar huwa spjega biss b'mod ġenerali kif jiġri il-proċess tal-inseminazzjoni.